Dikjarazzjoni ċara mill-Prim Ministru Joseph Muscat. L-elezzjoni ġenerali namilha meta jaqbel lill-pajjiż. Joseph Muscat għal dan meta kienet iwieġeb mistoqsijiet tal-ġurnalisti. Deċiżjoni hija prerogattiva tiegħi. Jien qiegħed ninnota l-affarijiet kollha li qegħdin jiġru u jingħaddu. Dak li għalija huwa l-iktar ħaġa importanti hija l-istabilità fil-pajjiż li ma nħalli lil ħadd iwaqqaf ir-ritmu ekonomiku u s-suċċess ekonomiku li qegħdin niksbu. Deċiżjoni noħodha skont kif nemmen li huwa l-aħjar għall-pajjiż. Meta mistoqsi jekk huwiex se jistenna l-eżitu tal-inkjesta maġisterjali biex isejjaħ elezzjoni, il-Prim Ministru stqarr illi lanqas dan ir-rapport mhux se jaffettwa d-deċiżjoni tiegħu. U dan għax jaf illi l-istorja hi invenzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Intant kemm jinseren fuq din l-ixu għax naf li hija gidba totali li I don't factor that into the decision. Id-deċiżjoni noħodha fuq x'jaqbel lill-pajjiż u tant kemm jien konvint li m'hemm xejn għax naf illi m'hemm xejn. Tant li wara ġimgħa tal-legazzjonijiet, Caruana Galizia u l-Kap Nazzjonalista għadhom ma ppreżentaw l-ebda prova lill-pubbliku. Sur Tonna wkoll diġà ippreżenta d-dokument li juri illi qiegħed jgħid il-fatti. Jien taf x'naf li għaddiet ġimgħa minn ġiet iffabbrikata invenzjoni fil-konfront tiegħu tal-mara tiegħi u għadna għaddejjem din il-gidba ħares il-qudiem illi l-maġistrat jikkonkludi l-inkjesta.